It-tielet ġimgħa tal-Papa Franġisku l-isptar, intervistat fil-programm TVAM dwar l-aspett kliniku ta' saħħet il-Papa, il-virologu Chris Barbara qal li l-pronjosi tal-Papa da riservata minħabba l-komplessità tas-sitwazzjoni. L-iktar inkwiet li jkollna li jidħol dik ngħidu la sepsis, jiġifieri l-infezzjoni mill-pulmun ħadd tidħol għal ġoddem. Dr. Barbara nnota li fil-bulettini mediċi dwar saħħet il-Papa, issa l-Stampa Vatikana ma tatx dettalji dwar il-mikrobi li qed jikkawżaw l-infezzjoni li għandu l-Papa. Ma jistgħux jgħidu jekk se taqleb għall-aħjar jew għall-ar. Issa dan ċerta sitwazzjoni. Dan ċerta sitwazzjoni. Allura l-Vatikan ma jridx jikkommetti ruħu fuq il-pronjos. Jiltaqa' man-nies intendi u b'xi mod irnexxielu jieħu mhux infezzjoni waħda imma qed jgħidulna polimicrobi, jiġifieri mhux mikrobu wieħed imma hemm iktar minn wieħed. X'inhuma għadna sal-ġurnata tal-lum ma nafux x'inhuma, ma tidherija serja. Lanqas nafu l-antibiotiċi illi hu qiegħed fuqhom. Il-Papa ddaħħal l-isptar ġemelli f'Ruma b'infezzjoni fil-bronki fl-14 ta' frar. Serba tiem wara l-infezzjoni niżlet fil-pulmun. U qed naraw il-materja qiegħda jirġa' minn dawk il-pajpijiet tan-nifs tajjeb. Jiġifieri dik bdiet fl-14 ta' dan ix-xahar. Dak l-ewwel stadju. Dak kien l-ewwel stadju komplit tevolvi u minn bronkite mbagħad komplit tevolvi u niżlet fil-pulmun. Ma kienitx pneumonia sempliċi, ma kienet fuq iż-żewġ pulmuni bilaterali. Dr. Barbara spjega li l-Papa mbagħad għadda minn żewġ fażijiet oħra delikati. Is-Sibt 22 ta' frar taħ l-ewwel stat ażmatiku u l-bronki reġgħu bdew jingħalqulu. Wara t-tieni wieħed kif ġi iktar djaq il-pajp tajjeb, mela se jkollok dak il-mucus dik il-materja tal-infezzjoni fil-pulmun. Għandek dal-azma fejn il-muskolu se jissikka tajjeb, allura se tbagħti ħafna fin-nifs. Il-ġimgħa li għadda taħ it-tieni attakk ta' ażma. Dikinhar u irremetta u ħafna minn dak il-materjal se daħal fil-pulmun. Dan wassal biex il-Papa jingħata ventilazzjoni mekkanika u pressa qawwija tossiġnu, iżda mhux biss. Ħafna fizjoterapy ukoll biex dak il-katarru u l-mucus kollu li jkun hemm fil-pulmun dak jinqala u allura se tgħinu fil-oxygen għax it-tessuti tagħna kollha għandhom bżonn l-ossiġnu u din hija l-problema l-kbira li jkun hemm. Għalkemm is-sitwazzjoni għadha komplessa, Dr. Barbara stqar li l-kura tal-Papa mixja fi triq it-tajba. Dawk it-testijiet tad-demm illi qabel kienu għolin ħafna qed jindika fjammazzjoni qawwija ħafna, issa bnew niżlin. Jidher li l-kliewi reġgħu daru għan-normal issa. L-ossiġnu li qed jieħu qabel qalu high pressure, issa qed jgħidu m'għadix high pressure u hija intermittenti, jiġifieri mhux kontinwa. Dak kollha indikazzjoni li hu dejjem bil-mod il-mod qed jaqleb għall-aħjar. Għal Dr. Barbara hemm żewġ fatturi li jgħinu fil-komplikazzjonijiet li jistgħu ifeġġu. Il-plewrita li l-Papa kellu 20 sena u li kaġun tagħha tneħħitlu parti mill-pulmun u l-età.